Il-Qorti Kostituzzjonali kkonfermat id-deċiżjoni tal-Ewwel Qorti biex id-deputat Kummissarju tal-Pulizija Silivo Valletta ma jibqax jagħti semu fl-investigazzjoni dwar il-qtil tal-blogger Daphne Caruana Galizia. B'reazzjoni il-Gvern qal li s-sentenza tal-Qorti Kostituzzjonali hija prova ċara li f'pajjiżna għandna rule of law li taħdem fejn il-qrati jissindikaw bl-ikbar libertà, indipendenza u awtonomija l-awtoritajiet investigattivi u l-awtoritajiet ta' pajjiżna. Kien innotat ukoll li l-qorti ċaħdet it-talba tal-Familja Caruana Galizia biex jiġu riveduti l-atti u d-deċiżjonijiet diġà meħuda fl-investigazzjoni minħabba l-fatt li l-investigazzjoni waslet biex il-Pulizija tressaq 3 persuni l-qorti akkużati bl-omiċidju tal-blogger. Al kuntrarju ta' dak li ntqal fl-ewwel qorti, il-Qorti Kostituzzjonali ma sabiċ ksur tal-Konvenzjoni Ewropea għad-Drittijiet tal-Bniedem għax ma ġiex provat li l-investigazzjoni u l-miżuri li ttieħdu biex jiġu identifikati l-mandati tad-delitt kellhom xi nuqqas. Min-naħa tiegħu il-Korp tal-Pulizija qal li Sur Valletta irtira mill-każ b'mod immedjat wara d-deċiżjoni tal-ewwel qorti u se jimxi mad-deċiżjoni tal-Qorti Kostituzzjonali. Intant l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ippubblika ittra ta' 7 paġni li fiha wieġeb lill-avukati Ingliżi tal-Familja Caruana Galizia li talbu għall-inkjesta pubblika. L-Avukat Ġenerali talab lill-familja ta' Caruana Galizia biex jiċċaraw it-talbiet tagħhom u staqsa jekk jaqblux ma' inkjesta pubblika dwar jekk l-awtoritajiet statali naqsux milli jħarsu lil Caruana Galizia. Waqt li spjega bosta punti legali huwa qal li jistenna li jingħata tweġiba għalihom.